Fl-ewwel kwart ta' din is-sena l-ammont ta' passiġġieri tal-cruise liners tela għal 85,215. Dan ifisser żieda ta' 116.4% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi kif l-ewwel kwart ta' din is-sena f'Malta daħlu 34 cruise liner, 17 il-cruise liner iżjed mis-sena li għaddiet. Meta żar il-Valletta Cruise Port il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis innota li r-riżultat miksub huwa it-triplu ta' dak li rnexxilha tikseb amministrazzjoni preċedenti. Din is-sena fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena qbiżna iktar mid-doppju ta' dak li rnexxilna nġibu s-sena l-oħra. Jekk tieħu l-aħħar sena tal-amministrazzjoni ta' qabilna li għal 2012 li kienet sa dak iż-żmien l-aħjar sena fil-cruise line industry biżnija iktar mit-triplu, jiġifieri it-tkabbir kien iktar minn 300%. Dan jimlina b'kuraġġ illi nkomplu naħdmu inġibu bħal bastiment li għaw warajna il-P&O Oceania illi beda home porting minn pajjiżna x'jiġifieri. Jiġifieri il-cruise it-traġitt jibda minn Malta u jerġa' jispiċċa Malta. Iċ-Chairman tal-Valletta Cruise Port Joe Zammit Tabona stqar li s-suċċess miksub huwa wkoll ir-riżultat ta' ħidma li waslet biex il-port ta' pajjiżna ikun iżjed preżenti fuq il-mappa ta' din l-industrija. Element ieħor kien il-fatt li iżjed kumpaniji ta' cruise liners qed jażlu l-Malta minn fejn jibdew u jtemmu it-traġitt tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Paul Buġejja qal li l-port jagħti toma ta' x'toffri Malta u jħajjarhom biex jerġgħu iżuru pajjiżna.